bħalma kien jagħmel l-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil, it-tnejn filgħodu l-kap nazzjonalista Adrian D'Elia sebaħ fuq l-adba tal-qorti, dan sabiex jattakka l-investiment fil-qasam tas-saħħa. One News staqsa jekk kienx dieħel fil-bini tal-qorti u jitlob investigazzjoni dwar l-allegazzjonijiet li kitbet dwaru l-blogger Daphne Caruana Galizja. Allegazzjonijiet li fost oħrajn daħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġejn il-prostituzzjoni. Madanakollu D'Elia ma riċu wieġeb, għax skontu din il-mistoqsija ila ssirlu. Ja kif jgħet hawnhekk se titħol għand il-Maġistrat u titolbu jinvestiga l-allegazzjonijiet li qalet dwarek Daphne Caruana Galizja. Di saqsejta xurilu. One News staqsa wkoll meta se jħallas 80,000 euro f'taxxa li għandu jagħti lid-Dipartiment tat-Taxxa. Adrian D'Elia kien qal li sal-aħħar tas-sena li għaddiet kien se jsolvi l-kwistjoni tat-taxxa dovuta lit-taxpayers Maltin u Awċin. Meta se tħallas it-taxxa dovuta? Il-klawżola preċiża hija klawżola 4.5.22. Semija fil-protest. Meta se tħallas it-taxxa dovuta, Dr. D'Elia? Grazie. Thank you. Grazie, good day. Grazie ħafna. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li d-dera ta' Adrian D'Elia ma' Jason Azzopardi quddiem il-qorti hija xhieda ta' kif il-kap tal-Oppożizzjoni li wieħed mod ġdid spiċċa staġġ tal-istess klikka li daħlet lill-Partit Nazzjonalista fil-ħajt. Qal li l-proċeduri l-qorti biex l-Oppożizzjoni tipprova tgerrex l-investiment ifakru fl-istess negattività li kien imexxi biha Simon Busuttil fejn isir attakk fuq kull investiment barrani u fuq kull kunċett innovattiv għall-pajjiżna. Il-Partit Laburista sostna li l-Gvern għandu jiqpa' dej bil-pjan tiegħu li jbiddel ukoll il-qasam tas-saħħa, għax kif sostna l-Prim Ministru l-ħadd, f'dinja globalizzata, il-pajjiż ma jistax jieqaf jinbidel jekk irid jirbaħ il-kompetizzjoni internazzjonali. Mira li kull meta tintlaħaq igawdi minnha l-poplu kollu.